L-Istitut tal-Edukazzjoni li ħareġ lill-għalliema nieda prospektus ġdid b'44 kors differenti. Fl-edizzjoni ta' din is-sena żdiedu aktar opportunitajiet ta' taħriġ biex bekk dan il-prospektus se jkun qed joffri 7 korsijiet ta' kwalifika ġodda. Il-prospektus qed joffri wkoll 3 unuri mill-Università ta' Helsinki fil-Finlandja. Dan apparti kollaborazzjoni mal-Kunsill Malti għax-Xjenza u Teknoloġija li qed wassal biex jingħata taħriġ fil-livell ta' Master Degrees fi STEM Education and Engagement. Fil-konferenza ta' llum tnediet ukoll Joint Top-Up Degree għal Kindergarten Educators li tfasslet bejn l-Istitut tal-Edukazzjoni u l-MCAST biex issa għandhom l-opportunità li jsiru KGE3 u bekk innataw il-possibilità li jtejbu il-karriera tagħhom. Il-kap eżekuttiv tal-Istitut, Joanne Grima, qalet li bħalissa l-Istitut għandu 354 persuna li jinsabu fit-triq biex jiggradwaw, numru sabiħ u li għandu jinkoraġġixxi lil aktar edukaturi biex jieħdu l-opportunità li jkattru it-taħriġ tagħhom. Apparti dan kollu hemm lista sħiħa ta' korsijiet għall-għalliema li huma diġà gradwati imma li jixtiequ jkomplu jitħarġu biex itejbu l-ħiliet tagħhom. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima spjega li l-missjoni ta' dan l-istitut huwa li jara li dejjem itejjeb dak li joffri u bekk ikomplu jgawdu dawk kollha li jitlu fit-tagħlim tal-edukazzjoni. X-xogħol ta' dan l-istitut huwa propju li jkompli joffri taħriġ ta' kwalità lill-edukaturi kollha li jridu iżidu fuq il-kwalifiċi illi diġà għandhom. Allura din hija xi ħaġa importanti li ngħidu li aħna bħala pajjiż qegħdin noffru l-opportunitajiet lill-edukaturi tagħna sabiex propju jkomplu jieħdu aktar taħriġ li permezz tiegħu ikollhom l-għodda neċessarja sabiex jagħmlu differenza fil-ħajja tal-istudenti tagħna.